Mela, il-lejla jekk alla rrid se nkomplu fejn ħallejna d-darba l-oħra bdejna nitkellmu dwar l-evidenza illi hemm illi l-Bibja hija l-kelma t'Alla. Kif nemmnu, għaliex nemmnu li l-Bibja hija l-kelma t'Alla. U referejna għal dak il-passaġġ fil-ittra ta' Pietru fejn jgħid li jisma' aħna ma għamilniex dak li għadna ma kienx xi ħaġa li vvintajnija aħna, xi mitoloġija, xi stejjer, imma konna hemmhekk preżenti u rajna l-glorja ta' Ġesu u smajnieh. Ġifieri l-Bibja rridu nikkonsidrawha bħala il-kitba ta' nies li raw u semgħu u dak li raw u semgħu kitbuh għalina biex aħna li qegħdin ngħixu 2000 sena warajhom ikonna bil-miktub x'ġara dakinhar. Imma mhux biss Pietru jkompli jgħid illi l-iskrittura, xumbat jiftaħ fuq l-iskrittura kollha, fuq il-profeti kollha, mhux dak li kitebu, jew li qal, jew li għallemu, ma anke l-profeti tat-Testament il-Qadim. Jgħid li l-ebda profezija qatt ma ġiet mir-rieda tal-bniedem, mhux qal ejja jiena qomt filgħodu ħanikteb profezija, imma jgħid li kienu bnedmin imġorrijin mill-Ispirtu Santu illi tkellmu mingħand Alla. Mhux sempliċement kitba reliġjuża tajba, imma hemm barrem ma nafx kemm qed nara kodba minn hawn, naħseb hemm 15,000 ktieb. L-ebda wieħed minnhom ma jgħid u jesiġi isma' din hija l-kelma t'Alla. Kollha kodba reliġjużi, imma ħadd l-ebda wieħed minnhom ma jgħid li l-kelma t'Alla. Imma l-awturi tal-Iskrittura mhux hekk. Jgħidu dak li qed nikbilkom huwa mingħand Alla. Tgħidli ma jista' jkun forsi li dawn kienu nies tajbin hekk, devoti, u riedu jikdbu dawn il-kodba tal-Iskrittura biex jgħallmuna dwar Alla, u Alla fil-fatt ma kienx nebbaħhom, ma kienx mexxihom hu, imma kien mir-rieda tagħhom illi jagħmlu dawn l-affarijiet. Ikkonsidraw ftit, jekk huwa l-każ, għaliex għal darba 2-3 jibdew il-kliem tagħhom hekk jgħid il-mulej, jew il-kelma tal-mulej ġiet għandi u qal, jew il-mulej Alla qal. Taf kemm il-darba jgħiduha kliem bħal dan? Taf kemm? 10, 100, 200, 1000? Madwar 3000 darba. Jirrepetu l-istess ħaġa li dak li qed nikdbilkom, dak li qed ngħidilkom mhix il-kelma tiegħi imma hija l-kelma tal-mulej. U jekk huma nistajbin li kitbu l-Bibja, nistajbin sa fenna fien, ma jikdbux right, left and center. U jikklejmjaw li dak li qegħdin jgħidu ġej mingħand Alla meta fil-fatt ma kienx. Allura rridu naqtawha din li naħsbu li l-Bibja kienu nies devoti, nies reliġjużi li qabdu kitbu l-Bibja. Għax altrimenti ma huma tajbin xejn, huma l-aktar nies giddieba li qatt kien hawn fuq din l-art. Tgħidli ma forsi bil-kontra. Jista' jkun li kienu nies ħżiena, malinni, makakki li kitbu l-Bibja. U gidbu u qalu li għal-kelma t'Alla. U forsi wkoll imorru passi l qudiem illi kienu imbuttati mmexxijin mid-demonji. U jekk huwa dak il-każ, għaliex dik l-enfasi kollha fil-Bibja fuq ħajja qaddisa u ġusta u l-ubbidjenza lill-mandamenti u li għandek tkun onest u ġust u tagħti l-karità, kieku nies ħżiena jħibbu dak l-affarijiet. U kieku nies ħżiena mmexxijin mid-demonji kienu ħajjikdbu li għandna nqimu lill-mulej Alla waħdu u l-unur kollu lill-Iskrittura tagħti lill-Alla u lill-sem tal-Alla waħdu. U kieku kitbu għan ħżiena u mmexxijin mid-demonji kienu ħajkundannaw għajdu li intom lilhom infushom fl-infern għall-eternità. Le, la kienu nies tajbin jaqabdu kitbu minn jeddhom, la kienu nies ħżiena mmexxijin mid-demonji. Jiena naħseb l-unika alternattiva li jibqa' dik li qal Pietru li kienu bnedmin imġorrijin mill-Ispirtu Santu li tkellmu mingħand Alla. Għalhekk nemmnu li l-Iskrittura hija l-kelma tiegħu. Imma
tajli mhux kulħadd jista' jgħid illi kien Alla li nebħu u Alla jaf. U Alla ħares inkunu imsaqsien li kull min jiġi jgħid isma' qed nitkellem f'isem Alla illi nelqgħu u naċċettaw hekk. Alla tom l-abilità illi iwettqu mirakli u sinjali u weġubijiet biex ikun ċar illi dak li qegħdin jgħidu mhux sempliċement ġej minn żniedhom bil-qawwa umana, imma li Alla kien magħhom. Tiftakru meta Alla sejjaħ lil Mosè biex imur kellem il-poplu tiegħu. U Mosè beda jġiblu l-iskużi, u waħda minnhom qalet imma issa dawn in-nies meta jien ngħidulhom li l-mulej batni, se ngħidilhom. U qallu qed taraħ dak il-bastun li hemm fidek, itfgħu mal-art. U tefgħu mal-art u sar serb. U dan twerwer Mosè. Qallu issa qabdu minn dembu raġa' sar bastun. Qallu daħħal idek f'ħobbok. Daħħal idu f'ħobbu ħariġa u kienet bil-lepra. Qallu eġa daħħal allura u ġiet nadifa. Għaliex biex joqgħod jagħmel il-magic show hekk għall-entertainment għamlu dawk l-abiltajiet, le għamlu biex juri li Mosè kien mibgħut minn Alla. U mhux biss, imma 10 kastigi wieħed wara l-ieħor, Mosè jgħidlu jekk minn tista' tħallina mmorru ħajiġri hekk u jiġri hekk. Jekk minn tista' tħallina ħajiġri hekk u jiġri hekk. 10 darbiet. U mbagħad inġew fuq il-baħar mal-Baħar l-Aħmar, fuq naħa hemm l-armata Eġizzjana u fuq in-naħa l-oħra hemm il-baħar. U Alla qallu ikkalma, stenna x'salvazzjoni ħatara llum. U bil-qawwa ta' Alla infetaħ il-Baħar l-Aħmar għaddew minnu. Jew meta kienu bil-għaġġ, jew meta kienu bil-ġuħ, il-manna mis-sema, l-ilma minn ġoblata. Dawn huma kollha sinjali illi Alla tar il-Mosè biex juri li Mosè kien il-profeta tiegħu. U l-apostli jgħidu l-istess, l-apostlu Pawlu qalilhom lill-Korintin, qalhom isma' is-sinjali tal-apostli kienu magħmulin b'ħafna paċenzja fosthom, jien stess għamil dawn l-eġubijiet, dawn is-sinjali, dawn il-mirakli biex intom tkunu tafu li jien apostlu ta' Kristu li mhux sempliċement qomt filgħodu u għad jien ħansejħli l-nifsi apostlu kif hawn minn bħalissa sar hobby li jiena ngħid li jien apostlu, imma mbagħad m'għandhom power ta' xejn, imma le Pawlu kien differenti. Qalilhom jiena urejtkom b'dawn il-mirakli li għamilt meta kont fostkom li jiena apostlu vera, u Pietru, Ġwanni u Ġagbu u l-oħrajn l-istess ħaġa tahomlhom Ġesu biex jikkonferma li huma ministri u mibgħuta minn għandu. U fuq kollox Ġesu, għax jekk l-apostli, profeti għamlu mirakli, fi 3 snin illi Ġesu kien fuq l-ard, l-ammont ta' mirakli li għamel u l-kobor tagħhom kien totalment straordinarju. U Ġesu kien sikwit jappella l-semmija tiegħu Lut, illi kienu qegħdin jirreżistuh u ma ridux jemmnu li hu l-Messija u li hu mibgħut minn Alla u li l-kelma li qed jgħidilhom hija l-kelma t'Alla, kien sikwit jappella għal leġubijiet li kien qed jagħmel l-emejjel tiegħu. Pereżempju, Ġwanni kapitlu 5 vers 36 jgħidilhom hekk: it-testimonjanza li għandi jien akbar minn ta' Ġwanni, għax Ġwanni kien xied illi hu il-mibgħut t'Alla, imma qalilhom okej, Ġwanni xied favur tiegħi, imma issa jien għandi xhieda ikbar minn ta' Ġwanni, għax l-opri li tani l-missier sabiex intemmhom, l-opri infushom li qed nagħmel jiġdu dwari illi l-missier batni. Appella għal mirakli li kien jagħmel. U f'post ieħor, kapitlu 9, u dik jiena kull meta naqrah dan din l-istorja ta' dak l-ama li Ġesu fejqu, kważi nitbissem, għax dan wara li fejqu kien ama minn twelidu għal xi snin sħaħ. U kulħadd kien jafu u kulħadd kien raħ, għax dan xi darba oħra kont għaddi minn ħdejn il-menqa ta' Silwam u kont arahem. U Ġesu fejqu. U mbagħad il-Fariżej l-Iskribi ġew ħafna mistoqsijiet u minn fejqek u x'għamel u x'm'għamilx. U fl-aħħar mill-aħħar dan qalilhom hekk, qalulhom isma' aħna nafu
illi Mosè tkellem minn Alla minn fejnu dan ir-raġel ma nafux. U ir-raġel b'ċertu sarkażmu qalilhom hekk ara. Ir-raġel wieġeb u qalilhom f'dan ta' bil-ħaq il-meravilja illi intom ma tafux minejn hu. U frattant fetaħ li għajnejja. Nafu li Alla ma jismax lil midinbin, iżda jekk xi ħadd hu referenti lejn Alla u jagħmel ir-rieda tiegħu lil dan jisemgħu. Mill-bidu tad-dinja qatt ma nstema' Alla xi ħadd fetaħ għajnejn wieħed imwieled għami. Kieku dan ma kienx mingħand Alla ma jkunx jista' jagħmel xejn. U ma setawx jargumentaw aktar miegħu, kull ma setgħu jagħmlu qalftuh il-barra mis-sinagoga tagħhom u keċċew. Nikodemu meta ltaqa' ma' Ġesu x'qallu. Qallu aħna nafu inti bniedem ġej mingħand Alla. Mill-mejja li qed tagħmel. U kien qed jirraġuna sew. Għax dak kien l-iskop kollu tal-mirakli li għamel Ġesu. Apport il-benefiċċju li ħadak li ħal-biċċa tal-ħobs u li fejqu u li qajmu mill-mewt. Ovvjament dak ħab benefiċċju wkoll. Imma l-iskop aħħari u primarju tal-mirakli kien bħala xhieda li hu tassew mibgħut mingħand Alla. F'post ieħor waqt argument mal-Lut, Ġesu ukoll jerġa' jappella għal mirakli jgħidilhom. Jekk ma nagħmilx l-emejjel li missieri, jekk ma nagħmilx l-emejjel ta' missieri, temnunix. Ġifieri jekk għandi paroli biss, għandkom raġun ma temnunix. Imma jekk nagħmilhom, anke jekk ma temnunix, emnu l-emejjel sabiex tkunu tafu u tifmu li l-missier fiha jien fil-missier. Qed jipprova jappellalhom. Jekk ma tridux temmnuni dak li qed ngħidilkom għall-inqas emnu minħabba dawn il-mirakli li jien qiegħed nagħmel. U l-istess kliem Ġesu jgħidhom lill-apostli fil-lejl ta' qabel bata. Jgħidulhom l-istess kliem. Jekk ma temmnunix għall-inqas emnu minħabba l-emejjel li qed nagħmel. U nistgħu nkomplu nżidu aktar u aktar eżempju m'hemmx għalfejn. Il-punt naħseb hija ċar. Nies illi tkellmu mingħand Alla u Alla stess tom evidenza li hu bagħathom permezz tal-mirakli li kienu kapaċi jagħmlu. Issa irrid insemmi 4 oġġezzjonijiet li jagħmlu n-nies hemm barra dwar dan kollu li qegħdin ngħidu lil Bibja l-kelma tal-Alla. U l-ewwel oġġezzjoni hija appuntu din. L-ewwel ħaġa li tfixkilhom hija l-fatt li fil-Bibja hemm rikordjat il-mirakli. Il-mirakli. Dik tfixkilhom. Il-fatt li hemm il-mirakli minflok ma jgħinhom biex jemmnu l-Bibja l-kelma tal-Alla u li hija kelma sew jgħidulek huwejja illum fis-seklu 21 ix-xjenza avvanzat tant. Aħna nafu li dawn l-affarijiet ma jsirux, verġni tinqabad ilha mingħajr raġel. Taf kif? Jew inkella wieħed ama minn twelidu jiġi ara, jew inkella wieħed mejjed wara 3 ijiem iqum mill-mewt. Ix-xjenza turina li dawn l-affarijiet ma jiġrux. U inċidentalment jiena ngħid l-istess ħaġa ta' mod naturali dawn l-affarijiet ma jiġrux. Meta inti miet xi ħadd u tfintu ma tistenniex li 3 ijiem wara terġa' taraħ biex jieħu kafè u buskutti miegħek. Le. Imma il-ħaġa bdiet titnawwar il-konfidenza fil-Bibja fis-seklu 19, 1800s. U b'mod partikolari it-teologi liberali ngħidulhom fil-Ġermanja u l-kitbiet tagħhom. Illi dawn bdew jgħidu ma x'inhu l-essenza tal-Kristjaneżmu. Dik kienet il-mistoqsija kbira tagħhom. U li għamlu li ikkomparaw għax dak iż-żmien imbagħad anke trasport bida mad-dinja kollha, d-dinja bdiet tiċkien. Illum ovvjament bl-internet u hekk kienet ħafna iktar.
Imma kien hemm issa aċċess għar-reliġjonijiet l-oħra, għall-Induiżmu, għall-Buddiżmu, għall-Iżlam. U dawn teoloġi bdew isaqsu l-mistoqsija primarja, x'inhu essenzjali f'kull reliġjon? U għalihom l-essenzjali kien il-moralità fir-reliġjon. Jiġifieri dak li hu tajjeb u dak li hu ħażin, u li aħna kollha aħwa, u li Alla huwa l-missier ta' kulħadd. U l-affarijiet l-oħra li hemm fl-Iskrittura, il-mirakli, il-dulluvju ta' żmien Noè, il-qsim tal-Baħar l-Aħmar, il-mirakli li jagħmel Ġesu u dawk huma stejjer, dawk huma mitoloġija. Dawk mhumiex importanti, dawk frilli fuq barra. L-essenza hija l-kmandamenti, hija l-moralità, hija l-imħabba. U dan l-ispirtu tal-liberalizmu għadu ma nasallu. Forsi huwa aktar sottili li jgħidlek isma' l-Bibja ra ma toħodix littera jekk qallek illi ta' fint ħareġ l-ilma mill-blata, probabbli hemm xi spjegazzjoni xjentifika għalija. Illum dik hija l-forma tal-liberalizmu li hemm fil-Knejjes. Aqra l-Bibja imma toħodix daqshekk bis-serjetà. Jiena meta kont qed nagħmel ir-reliġjon fl-eżami jew il-GCSE, il-kodba ta' reliġjon jgħidulhom isma' Ġenesi mhux storja, mhux history. Ġenesi huwa poeżija. Ġenesi huwa parabola storika. Parabola. Ġifieri xi ħadd ivvinta din l-istorja biex iwasslilna xi tagħlim minnha. Imma mhux vera li kien hemm raġel jismu Adamu u mara jisimha Eva. U affarijiet bħal dawn. U meta inti tfal minn meta jkunu għadhom żgħar, tellaħħom din l-idea tal-Bibja, meta ħajjikbru mista jieħduha bis-serjetà, hija parabola, hija mitoloġija, huma ħrejjef. Għal-bniedem modern, il-paraboli flok jgħinu fixkluħ. Għax konvint, u jena jgħiduha kif inhi, ir-raġuni vera li ma temmix fil-paraboli hi li ma temmix f'min? Falla. Dik ir-raġuni vera, li mhux vera temmen falla. Tiftakru is-Sadduċej illi ma kienux jemmnu fil-qawmien mill-imwiet. U Ġesu x'qalilhom? Intom tisbaljaw għalfejn. Għax la tafu l-Iskrittura u ma tafux il-qawwa t'Alla. Intom mhux vera temmnu f'Alla omnipotenti u jekk hemm Alla omnipotenti li mix-xejn ħalaq is-sema u l-art. Jekk inti taċċetta Ġenesi 1:1 fil-bidu Alla ħalaq is-sema u l-art. Kien hemm żmien meta ma kien hemm xejn li falla waħdu mill-eternità u Alla mix-xejn kien kapaċi ara x'qawwa trid. Toħloq dal-univers imma ma ngħidlux infinit imma immens kbir. Issa jekk Alla kien kapaċi joħloq l-univers mix-xejn, taħseb mhux kapaċi jaqbad il-Baħar l-Aħmar u jaqsmu min-nofs. Tqila wisq għalih taħseb. Jew li Ġesu minn 5 ħobżiet jimmultiplikhom u jitma' 5,000. U li ta' il-ħajja lill-ewwel bniedem mit-trab tal-art. Ma taħsibx li kapaċi wkoll li jqajjem il-libnu minn bejn l-imwiet wara 3 ijiem. Temmen jew ma temminx f'Alla. Għaliex jekk temmen li hemm Alla u Alla omnipotenti, allura nippretendi u nistenna li l-ktieb tiegħu ikun mimli bil-mirakli. U dak appuntu li nsibu fil-Bibja imqazza li aħna nożżu. Tajjeb mela l-ewwel oġġezzjoni, il-mirakli. Ngħidlek jekk temmen f'Alla, Alla omnipotenti, il-mirakli huma sinjal illi dak li kitbu l-Bibja huma minn għandu, ġew minnu. It-tieni oġġezzjoni. Tiftakru Da Vinci Code xi ħadd. Hawn xi ħadd li jiftakru dan kien ktieb ħoloq kontroversja kbira, Dan Brown
ovvjament, u ktib mhux ktib ta' skolar Dan Brown ma kienx skolar, imma storja illi sar popolari u l-medja nkollu titkellem fuqu. U dan fil-ktieb tiegħu bażikament li għamel ippopolarizza l-ideat liberali ta' dawk it-teoloġi Ġermaniżi semmejtilkom l-ewwel. Jgħid li kien l-Imperatur Kostantinu fis-seklu 4. Kostantinu tafu min kien li kien imperatur mbagħad ikkonverta u sar l-ewwel Nisrani u għamel il-Kristjaneżmu bħala ir-reliġjon tal-imperu. U waqfu il-persekuzzjonijiet 10 editti ta' persekuzzjonijiet kontra l-insara tant batew fit-3 sekli mill-bidu. Ġifier kien hemm tajjeb fil-konverżjoni tiegħu to be fair. Imma jgħid li kien l-Imperatur Kostantinu li fis-seklu 4 fil-Konċilju ta' Niċea illi iddetermina il-kodba tat-Testament il-ġdid. Ġifieri illi l-isqfijiet f'Niċea qalu isma' dal-ktieb ġewwa jew barra? Barra. Dan ġewwa, dan ġewwa, dan barra. U skont hu l-għażli tiegħu kienu jiddependu għażlu dawk il-Vanġeli u kodba illi juru illi Ġesu huwa Alla. U ħalla barra dawk il-kodba li juru li Ġesu kien sempliċement bniedem. Għażlu 4 Vanġeli, Matteo, Marku, Luqa u Ġwanni, u skartaw il-Vanġeli l-oħra illi ma jagħtux xhieda li Kristu huwa tassew li ben etern tal-Alla. U skont Dan Brown f'Da Vinci Code jgħid illi fl-aħħar ħadu vot u l-vot ġie kif ngħidu photo finish. Kważi l-istess. U rebħu illi Ġesu huwa Alla u l-kodba illi ntażlu. Il-fatti x'inhuma? Dik hija l-fantasija ta' din in-novella. Il-fatti x'inhuma? Il-fatti huma illi l-ewwel insara tajjeb meta l-apostli kienu għadhom ħajjin, irċivew il-kodba tat-Testament il-ġdid, inkluż l-4 Vanġeli, l-Atti, l-Epistoli, il-Ktieb ta' Revelazzjoni, irċivew mingħand l-apostli jew soċji tagħhom li kienu qrib tagħhom. Mark, pereżempju, l-Vanġelu ta' Mark. Mark inkiteb bl-għajnuna ta' Pietru li kien kollega tiegħu, allura kellu l-awtorità ta' Pietru warajh. Luqa wkoll għalkemm ma kienx apostlu kien soċju tal-Apostlu Pawlu, ġifieri kellu l-backing tiegħu. U rċivew il-kelma mingħand l-apostli, u ftakru l-apostli Ġesu kien tuhom l-awtorità li jxandru l-kelma tiegħu u li jagħmlu l-mirakli bħala prova li huma l-apostli tiegħu. U rċivewhom bħala il-kelma tal-Alla minn idejhom. Ħadd ma qatt jażel li ma ħanażlu li ma ħanażlux. Dan batilna l-Apostlu Pawlu din hija l-kelma tal-Alla. U l-Apostlu Pawlu stess anke fl-ittri tiegħu jgħidulhom isma' rajtu din l-ittra, araw li l-istess ittra tinqara fil-knejjes fil-viċinanzi. U hekk beda jiġri, jirċievu dawn il-Vanġeli u dawn l-Epistoli, jaqrawhom, jgħalmu minnhom, imma mhux hemm biss, għax jekk il-Knisja ta' misfel trid taqra l-Epistola żgur mis-santihom tagħna, imma kien jridu kopja nagħmlu ilhom. Allura jiġu l-iskribi jagħmlu kopja u ħadu hemmhekk. U l-oħrajn iridu kopja wkoll. U l-kopja tal-kopja bdew ukoll jerġgħu jikkupjawhom. U jxerduhom, xi ħaġa sabiħa bħalma huwa l-Vanġelu hekk ħadd tagħmel bih. U l-insara hekk għamlu il-kodba tat-Testament il-ġdid irċivewha mhux kollha rċivewhom fi knisja waħda. Għandek l-Efesin, għandek it-Tessalonikin, għandek minnaf il-Galatin. Imma mbagħad l-istess epistoli, l-istess ittri bdew jitqasmu minn knisja l-oħra u bdew jitferxu mal-imperu kull fejn kien hemm il-Knisja. Dik hija fil-verità li kien ġara. U nafu
anke mill-Bibja stess, per eżempju l-Apostlu Pietru, isemmi l-epistoli ta' Pawlu u fuqhom taf x'jgħid? Jgħid minn mhux stabbli jawwiġhom. Bħalma jawġu il-bqija tal-Iskrittura. Mela x'qed jgħid Pietru? Qed jgħid li l-epistoli ta' Pawlu għandhom l-istess valur bħal l-Iskrittura li sa dak in-nar kienet it-Testament il-Qadim. Tajjeb. Pawlu f'waħda mill-ittri tiegħu l-ewwel ittra l Timotju jagħmel kotazzjoni biex jagħti prova għal dak li kien qed jgħid. U l-ewwel jikkwota mill-ktieb tad-Deuteronomju. Għax ovvjament għalih hija l-istandard tal-verità li darba kwotajt mill-Bibja qed tafferma dak li qed tgħid. U mbagħad jikkwota mill-Vanġelu ta' Luqa bħala skrittura. Mela x'qed jgħid? Pawlu qed jgħid li issa diġà fi żmienna l-Evanġelu ta' Luqa aħna nikkonsidrawh tal-istess awtorità u tal-istess valur bħal kotba l-oħra tat-Testament il-Qadim. Dan għadna fil-bidunet. U Pawlu f'post ieħor jgħidulhom sa ringrazzja l-Alla li intom ilaqajtu l-kelma tagħna mhux bħala kelma tal-bniedem, ma kif tassewi il-kelma ta' Alla. L-insara rawhom dawn l-ittri, dawn l-Evanġeli, ożżewhom, ħabbewhom, għamlu kopji tagħhom, dakinhar mhux bil-fotokopi, dakinhar tikteb ittra kelma. U xerduhom ma' kullimkien. Tantu hekk illi sat-tarf tas-seklu wara ta' wara, ġifieri 100 sena wara li nkitbu dawn l-ittri, diġà għandna evidenza illi l-qalba tas-27 ktieb tat-Testament il-Ġdid, 22, għax kien hemm xi ittri żgħar li kienu għadhom ma tantx huma magħrufin, pereżempju t-tielet ittra ta' Ġwanni kull ma fija naqra ta' chapter, ma kinux kollha magħrufin daqshekk. U kien hemm xi dubju dwar oħrajn. Imma l-qalba tal-kor ngħidula tal-kotba tal-qanun jew il-lista tal-kotba tat-Testament il-Ġdid kienet magħrufa u nafu wkoll taf minn xiex mill-kitbiet tas-Santi Padri. Ġifieri dawn l-orrif tal-ewwel sekli li kontinwament kienu qegħdin jikkwotaw mill-kotba tat-Testament il-Ġdid, right, left and center, u jagħtuhom il-valur li huma skrittura, li huma l-kelma tal-Alla. Ġifieri hemm evidenza qabel il-Konċilju ta' Niċea illi l-kotba tat-Testament il-Ġdid, inkluż l-erba' Vanġeli, pereżempju Irenew fit-tieni seklu, ġifieri iktar minn 100 sena qabel il-Konċilju ta' Niċea, jgħid ċaru tont fil-kitbiet tiegħu li hemm 4 Vanġeli. All right? Infatti fil-Konċilju ta' Niċea ma kien hemmx fuq l-aġenda li jażlu li ma kotba ħajtlu fit-Testament il-Ġdid jew le. Ma kienx fuq l-aġenda. L-aġenda kienet waħda. L-aġenda kienet il-mistoqsija jekk Kristu għandux l-istess natura mal-missier jew le. Okay? Minħabba li Arius kien qiegħed jaqla din l-ereżija li Kristu kellu bidu. U l-isqfijiet li bejn 200 u 300 isqof minn partijiet differenti tal-Knisja kienu qegħdin jiltaqgħu biex jiddiskutu waslu għal konklużjoni mill-Bibja fuq din il-mistoqsija dik biss kellhom ix-xogħol propju tagħhom u minnu mbagħad ħareġ il-xejdulu il-kredu niċen li aħna naqraw natura waħda mal-missier li bih sar kollox. U incidentalment il-vot kien bejn wieħed u ieħor 300 kontra 2. Photo finish. Alla kien fil-providenza tiegħu juża l-insara fi knies differenti u l-għoża l-imħabba tagħhom li kellhom lejn il-kelma tiegħu biex jippreservaw il-Bibja biex jgħaddu għal ġenerazzjonijiet oħra imbagħad sar-4 seklu kien evidenti li l-kulħadd li ma huma s-27 ktieb li aħna ngħidulu it-Testament il-Ġdid. Maħniex ngħidu illi l-insara ma kienu jaqraw kotba oħra, imma daqshekk m'intix tajt
illi jekk taqra ktieb inti qed qisu li hu parti mill-iskrittura. Aħna ktieb illi ħafna minna qrawh huwa il-progress tal-Pellegrin, le? Pilgrim's Progress. Li anke rajniha u ftit u rajna referenzi fl-iskrittura. Imma Pilgrim's Progress ma jesiġix u jgħid fuq nifsu isma' dan huwa parti mill-iskrittura. Ktieb li kien popolari ħafna fl-ewwel sekli kien jismu The Shepherd of Hermas li kien popolari ħafna. Allegoriku, ktieb allegoriku, etc. U kien wieħed minn dawk il-kodba li tgħid dan skrittura jew mhux skrittura. Tiġini f'moħħi wkoll l-ewwel littra ta' Clement li kien isqof ukoll illi kienet importanti u kien hemm min qed jikkonsidra jekk hix kelma mill-Bibja jew le. Imma le, ma għażluhx biex ikun parti mill-iskrittura. U r-raġuni li ma għażluhx kienet din. Ħanaqrajlkom ħalli tifhmu intom stess. Qed nikkwota mill-dokument importantissimu ħafna tas-seklu 2 għall-aħħar tas-seklu 2. Jgħid hekk ara. But Hermas wrote The Shepherd very recently in our times. Ftakar li dan huwa miktub fit-tarf tat-tieni seklu. In the city of Rome, while Bishop Pius, his brother, was occupying the chair of the church of the city of Rome. Mela dan kien hu l-isqof ta' Ruma li kitbu, The Shepherd of Hermas. And therefore it ought indeed to be read. Aqraħ. I mean, John Bunyan aqraħ. R.C. Sproul aqraħ. But it cannot be read publicly to the people in the church, either among the prophets, ġifieri il-kodba tat-Testament il-qadim, whose number is complete, or among the apostles, for it is after their time. Għaliex ma ċċettawx il-Shepherd of Hermas? Għax ma kienx miktub mill-apostli. Inkiteb 100 sena wara l-apostli. L-apostli kien ilhom bla mnieħer ta' kienar. Kienu hemm mejtin, allura ma setax ikollu l-awtorità apostolika kif għandhom il-kodba tat-Testament ġdid, dik kienet ir-raġuni li ma ċċettawx. U fost il-Vanġeli aħna nsejħulhom apokrifa. L-Evanġelu ta' Pietru. L-aktar famuż probabbli huwa l-Evanġelu ta' Tumas. Għaliex pereżempju dan, u nsemmi lilu biss, ma hux inkluż bħala wieħed mill-Vanġeli l-oħra. Għaliex mhux 5? Hemm xi ħadd li ħareġ edizzjoni tal-Vanġeli u inkludih Mattew, Mark, Tumas, Luqa u Ġwanni. Għaliex il-Knisja ma laqatux bħala Vanġelu? Ir-raġuni sempliċi ta' dan inkiteb fit-tieni seklu. Tumas, again, kien ilu mejjed. Mela hekk xejn min kitbu giddib kbir. Għax qed juża l-isem ta' Tumas u jipprova jieħu vantaġġ mill-awtorità għax kitbu Tumas. Meta fil-fatt ma kitbu Tumas xejn, kitbu xi ħadd ieħor. U qed jabbuża, qed jikdeb. Meta kont Belgrade ġimgħa l-oħra, qed naqra l-Vanġelu ta' Tumas. L-ewwel nett mhu Vanġelu xejn, għax Vanġelu hija storja. Jew tibda mit-twelid, jew tibda minn meta Ġesu ġi priedka, mbagħad għamel hekk, mbagħad marem, mbagħad ġralu hekk, mbagħad qabduh, mbagħad miet. Dak huwa Vanġelu għandek storja. Ma dan mhux storja, kull ma huwa lista ta' xi nipprova niftakar 114 għax għandi miktub ta' 114 il-saying jew stqarrija li għamel Ġesu. Ħafna minnhom huma meħudin direttament mill-4 Vanġeli. Ġifieri u qed jieħu jisraq mill-ieħor. Imma mbagħad peress li huwa Vanġelu gnostiku dil-erezija li kien hemm fit-tieni fit-tielet seklu illi hemm dan l-erf moħbi illi
trid tkun tafu biex issir enlightened u ssir bħala Alla taf kif. Idaħħal ukoll dawn l-statements, dawn l-istqarrijiet injostiċi fih, mela qed tuża versi mill-Vanġeli mill-qwa biex tieħu kredibilità. Biex dak li jkun jgħid vera Ġesu għalek, imma mbagħad fin idaħħallek dawn l-idejat. Tajjeb? Apparti mela li ma nkitibx mill-apostli, ma nkiteb warajhom, apparti li huwa giddib, apparti li qed ixandar erezija li l-Iskrittura titkellem kontra tagħha fl-Ittri ta' Pawlu, Kolossin pereżempju. Imbagħad ħanaqralkom l-aħħar statement ta' Ġesu u ddeċidu intom jekk tridux indaħluh, nieħdu vot fil-każ, jekk tridux indaħluh mal-Vanġeli l-oħra. Attenti. Simon Peter said to them, "Make Mary leave us." Mary, ma nafx qed jgħid għal Mary Ġesu jew Mary Magdalene. Mary. "Make Mary leave us, for females don't deserve life." Ma tantx kien politically correct u dan. Jesus said, "Look, I will guide her to make her male." Male, nagħmilha raġel. "So that she too may become a living spirit resembling you, males. For every female who makes herself male will enter the kingdom of heaven." Ara tasbu li trans bdew illum ta' għandu il-valur, għandu il-toqol ta' dak li naqraw fil-Vanġeli ta' vera. Għalhekk l-aħwa nistgħu nkunu konfidenti li fil-provvidenza tal-Alla 27 ktieb illi żdiedu mal-kodba tat-Testament il-qadima għalina biex ikonna il-kitba sħiħa, bit-tmexxija tal-provvidenza tal-Alla illum nistgħu nkunu konfidenti illi meta qegħdin naqraw dawn il-kodba huma l-kodba li Alla ried li jkunu parti mill-Iskrittura imqazza. Oġġezzjoni oħra. U dina oġġezzjoni li jagħmluha fl-universitajiet u l-kolleġġi Kristjani u b'mod partikolari il-Musulmani. Il-test tal-Iskrittura huwa imbabas, huwa korrott, hemm ħafna żbalji ġo fih. Ir-raġuni jekk inti tipprova titkellem ma' Musulman u tikwotalu mill-Bibja jew mill-Vanġeli jgħidlek le, għax dak huwa korrott. Meta inkiteb l-ewwel darba, kemm il-kitbiet ta' Mosè, Testament il-Qadim, u kemm l-Inġil, Testament il-Ġdid, kienu tajbin. Imma ikkorrempew ruħhom ma' żmien. Mbagħad Alla tagħna il-Quran li huwa pur, allura aqra lilu u l-oħrajn tista' tiskarthom għax ma tistax tgħid jekk hux korrett jew inkorrett f'kull kelma u f'kull sentenza li qed tgħid. Imma ejja morru naqra lura. U nistaqsu din il-mistoqsija, meta aħna qegħdin naqraw il-kelmiet fil-Bibja tagħna u ma korretti jew le, jaqblu ma dak li kiteb Pawlu 2000 sena ilu, jew li kiteb Mattew 2000 sena ilu, jew tbabsu ma' żmien. L-hawnhekk li rridu ngħidu li meta qegħdin naqraw dan il-ktieb bil-Malti, jew l-ESV bl-Ingliż, jew il-King James, jew traduzzjoni tal-Bibja, qegħdin naqraw traduzzjoni. Il-Testament il-ġdid ma nkitibx bil-Malti jew bl-Ingliż, inkiteb bil-Grek, il-Grek komuni ta' dak iż-żmien, koine Grik. Allura għamluna pjaċir kbir it-tradutturi tal-Bibja. L-aħna li ma nafux Grek, li nistgħu naqraw l-essenza ta' dak li kitbu bil-Grek, għal nistgħu naqraw bil-lingwa tagħna, bil-Malti, bil-Ingliż. Mela, li ġara huwa dan. Il-kitbiet oriġinali li kiteb Mattew, Marku, Luqa, Ġwanni, Pawlu m'għadhomx jeżistu.
ilhom li tmermru kienu jikbu fuq il-papiri kienet werqa, kienet titfarfar u 100 sena wara frak kien jibqalek. Il-kitbiet oriġinali m'għadhomx magħna. X'għandna? Għandna ovvjament dawk il-kopji illi l-insara b'dedikazzjoni kbira kienu jiktbu u naturalment dawk il-kopji ukoll ridu jerġgħu jiġu kkupjati u jerġgħu jiġu kkupjati, mhux bħalli kieku ċejn minn wieħed għall ieħor għall ieħor, imma l-istess ktieb qegħdin jikkupjaw ħafna nies u dawk il-kitbiet qegħdin jerġgħu jikbuhom ħafna nies. All right? Mhux bħal tat-telefon dik li nagħmlu kultant jiena ngħidlek kelma inti jatta lil dak u sakemm tasal in-naħa l-oħra tiġi totalment. Inċidentalment kelma mismuha hija differenti minn kelma miktuba. Kelma miktuba dejjem aktar soda, mhux hekk għax miktuba iswed fuq l-abjad. Imma qegħdin ngħidu illi għandna dawn il-kitbiet, dawn il-kopji bil-Grek tal-kitbiet oriġinali. Uħud minnhom huma relattivament miktubin tard, anke mijiet ta' snin wara, għax ovvjament inti kopja ta' kopja, imma għandna xi wħud minnhom li jmorru lura sal-bidu tat-tieni seklu, jiġifieri litteralment ġenerazzjoni minn meta kienu nkitbu l-ewwel darba. Għandna uħud minnhom li huma biċċiet, għandna uħud minnhom li huma it-Testament il-ġdid kollu. U għandek kodba sħaħ, għandek biċċiet minn kodba. U kemm taħsbu li għandna minn dawn il-manuskritti, għax hekk jgħidulhom manuskritti, li kienu jiktbu l-iskribi u l-patrijiet li breqqa kbira kienu jgħodu jikkupjawhom. Kemm għandna 10, 20, 30? Kienu kun biżejjed kieku għandna 20-30. Il-kitbiet antiki x'kiteb Eusebju, x'kiteb jinnaf wieħed mill-istoriċi antiki tal-passat, Josefus pereżempju, dak ikonna forsi 5-10 kopji tal-kitbiet tiegħu, 10 kopji tal-manuskritti. Naturalment ikun hemm differenzi bejniethom, iġonġuhom ma' xulxin u jaraw eżatt Josefus x'qal. ċertezza ma ngħidx assoluta għax dan ma tkunx assolut, imma ikun hemm ċertu ċertezza. Kieku kellna 10, 20, 30 kien ikun biżżejjed biex żidilna naqra l-konfidenza l-mulej tagħna 100, 200, 300, 500, 1000, 2000, 3000, 5000, 6000. 6000 manuskritt tat-test tat-Testament il-ġdid. U l-problema ovvjament għall-iskolari illi dawn qablu ma' xulxin biex joħorġu it-test oriġinali. Is-sinti tifhimha illi meta inti kkupjajt xi ħaġa ħajkun hemm żbalji. Le, jekk nagħtik ħana jgħidlek għandi dawn in-notes ikkupjahom li. Kemm tieħu żbalji? Skont kemm tagħti attenzjoni, jekk ma tantx tagħti attenzjoni forsi jkun hemm 6 żbalji. Toqgħod attenta ħafna forsi jiżloqlok żbalj jew 2. Meta nkun qed naqra l-gazzetta Times, sa Times hija suppost serja. Issibu errors, typos ġo fiha. The, litra THE, darbtejn, għalfejn darbtejn, spallu. Ma ngħidx isma' dawn kemm huma ignoranti din x'inhi x'qed jgħid. Awtomatikament ninduna jew kelma spelluta ħażin għal darb'oħra m'iniex se ngħid kieku Times tajt fihom ma fihiex. Il-BBC li dawn huma Angliżi tar-Reġina. Inkun qed naqra u ngħid ħadditilhom din żball ieħor hawnhekk. It's normal, hija xi ħaġa li tiġri. Ma tbiddilx il-sinifikat, is-sentenza, l-essenza ta' dak li qed jgħid. Infatti għajnejna kapaċi jikkorreġu żball qasbis kun tafu min jikkorreġi l-Ingliż. Tista' timmaġina t-teacher tal-Ingliż kemm taqra affarijiet rashom l-isfel. Mela, f'dawk is-6,000 manuskritt tat-Testament il-ġdid, hemm żbalji u żgur li hemm żbalji. Għax huma kitbiet kopji li jagħmluhom il-bnedmin. U kemm hemm żbalji? U lek għandek 6,000, ovvjament ħajkollok eluf kbar. Innaf, għal sajja 300,000. Mxerdin fuq 6,000.
Tajd li ma doffi, daqshekk żbalji. Iva, ma meta tanalizzhom issib, attenti, illi 99% plus huma żbalji bla ebda konsegwenzi ta' xejn. Per eżempju, littra jew l-isem Ġwanni flok ikun spellut benne waħda, ikun spellut b'żewġ enniet. X'inhi traduzzjoni tiġi xorta Ġwanni ħajamela? Ma biddilx is-sens tiegħu. Jew kliem maqlub. Ġesu Kristu, issibu Kristu Ġesu. Again issa tagħmel xi differenza. Issib ħafna żbalji tal-mistakes, ġifieri kelma miktuba ħażina, u dawn it-tip ta' żbalji. Ġifieri minn dawk li eluf li semmejna diġà neħħejna il-parti kbira minnhom. U jibqa' biss inqas minn 1% ta' differenzi bejn il-manuskritti illi għandhom sinifikat, li huma li għandhom ċertu weight, għandhom ċertu importanza. Imma anke hawn, u ħantikom eżempju jew tnejn ta' ħalli taraw intom. Minkejja dawn il-ftit żbalji li hemm, aktar mill-iżbalji jgħidulhom varjanti. Jiġifieri għandek numru ta' manuskritti jagħtu din il-kelma u numru ta' manuskritti jagħtu kelma oħra. Liema waħda hija tajba. Waħda minnhom hija tajba. Ġifieri aħna għandna l-kelma sħiħa tagħha, ma maħniex ċerti fuq dak il-punt 1% illi jekk din jew l-oħra. Ħantikom eżempju minflok noqgħod imparla fil-vojt. Il-ktieb tar-Rivelazzjoni kapitlu 1 għandna stqarrija dwar Ġesu illi jgħid, u ħanaqraħilkom preċiż kif hija f'din il-Bibja, kapitlu 1 vers 5. Minant Ġesu, ix-xut, il-fidil, il-primogenitu tal-mejtin, il-ħakkim tal-art, lil dak li jħobbna u ħallna minn dnubietna b'demmu stess. Mela, rridkom tikkonċentraw fuq din il-kelma jew dan il-frażi. Ġesu ħallna minn dnubietna b'demmu. Sadattan xi ħadd jekk għandu il-traduzzjoni ta' Trinitarian Bible Society fideh ħajsib vers 5 u ħajaqrana l-aħħar parti. L-aħħar parti li qegħdin nitkellmu fuq. Ħassin. Mela, rajtu għal differenza, il-żewġ varjazzjonijiet? Wieħed jgħid illi Ġesu ħallna minn nubietna. U l-ieħor ħallna minn nubietna b'demmu. Li għad jgħid li ħasilna minn nubietna b'demmu. L-evidenza llum tidher illi il-korretta hija din li ħallna minn nubietna. Imma nsaqsijena tagħmel differenza kbira jekk ngħidu x'ħallna minn nubietna jew ħasilna minn nubietna. Is-sens jibqa' l-istess. Għandna żewġ stampi, waħda li dnub huwa tiċpisa quddiem ta' Kristu qed inatfu, u l-ieħor id-dnub huwa bħal katina li qed jorbtok u Kristu ħallna. U fil-verità, dik toqgħod attent, fit-Testament il-ġdid, iż-żewġ stampi jingħataw, hemm postijiet oħra fejn jitkellem li Ġesu id-dem ta' Kristu jingħaddafna minn kull dnub, Ġwanni, u hemm ħafna postijiet li jitkellmu li Kristu ħesilna, ħalisna u fdina mill-jasar ta' dnub, ġifieri il-ħsieb, it-teoloġija ma tinbidilx. Dak huwa l-punt li rrid nagħmel. Dawk il-bidliet li huma sinifikanti, dawk il-varjazzjonijiet li huma sinifikanti, hemmhekk qegħdin imma ma jagħmlu ebda effett fuq it-teoloġija u t-tagħlim nisrani. L-ebda waħda ma tiċħad xi tagħlim, xi dottrina ewlenija Kristjana, l-ebda waħda minnhom. Għandna 99 problema ta' xejn. Għandna dak il-persentaġġ wieħed illi fih l-iktar li tista' tagħmel tajt isma' fuq dan il-passaġġ mhux se noqgħod norbot wisq, nippreferi immur fejn dak li huwa aktar sod. Ħantikom eżempju ieħor. Ġwanni kapitlu 6 fejn Ġesu għamel il-miraklu tal-ħobs u tal-imbit u wara
kulħadd beda jitlaq lem. U Ġesu qal lill-apostli ma tridux tmorru intom ukoll. Wieġeb Xmun Pietru. Sid, għand min immorru? Int għandek kliem il-ħajja eterna. U aħna minna sirna nafu li int il-qaddis talla, vers 69 ta' kapitlu 6. U lino qed ifittixa fil-verżjoni ta' Trinitarian Bible hija traduzzjoni tal-King James Bible tajjeb, għajdinna. U aħna nemmnu u żguri li int dak il-Kristu bin Alla l-ħaj. Mela, fuq wieħed għandna il-qaddis talla u fuq liħor bin Alla l-ħaj. Lima waħda hija korretta, lima waħda taqbel ma dak li oriġinarjament għal Ġwanni, l-evidenza llum hija li din hija korretta, illi Ġesu dakinhar qal jew Ġwanni kiteb illi Ġesu hu il-qaddis ta' Alla. Xi manuskritti oħra hemm miktub li huwa l-Kristu bin Alla l-ħaj. Ħansaqsikom nerġa'. Ħadd biddel it-teoloġija tagħna dwar jekk Ġesu hux liben Alla jew il-qaddis ta' Alla? Għaliex le? Għax jekk hija l-qaddis ta' Alla u mhix bin Alla l-ħaj, f'għaxriet ta' postijiet oħra fejn hemm varjazzjoni ta' xejn, hemm miktub li Ġesu u liben Alla. Ġifieri xorta waħda ħanibqgħu nemmnu u inċidentalment jekk hija l-verżjoni tajba li Kristu huwa bin Alla hawnhekk u mhix il-qaddis ta' Alla, f'postijiet oħra Ġesu huwa msejjaħ il-qaddis ta' Alla. Ġifieri ħanibqgħu fejn aħna. Tgħidli ma tinkwetakx din illi maħniex 100% ċerti fuq kull kelma fil-traduzzjoni Griega, fil-manuskritti Griega li hija dik li attwalment kitbu l-awturi oriġinali. Nixtieq kieku kienet perfetta. Mhux hekk. Imma isma' law. Ejja nqabblu l-Bibja bħala l-ħobs ħaj li niżel mis-sema, din hija l-ikel tagħna. Tajjeb. Il-fatt li 1% minnhom hemm varjazzjoni u maħniex 100% ċerti. Dak ifisser illi l-Bibja mhix suffiċjenti biex tagħtina nutrimenti li għandna bżonn għall ħajja spiritwali tagħna. Iva isa ngħidu marit, tkun trid biċċa ħobs. Mhux tagħmel ġewwen jew jien. Naqbad il-ħobża, noħroġha fuq il-mejda, ġib is-sikkina u naqta' biċċa. U taf x'jiġri meta taqta' biċċa ħobs? Jitfarrak. U x'intiġi biex tikolha din? Ħadet il-qalba u l-qoxra. Ħalliet hemmhekk jew ħallit biċċa minnha. Dak kif isser illi t-tifla tagħna malna rixt mhux nagħtuha nutriment biżżejjed għax meta naqta'la biċċa ħobs qegħdin infarku naqra. Jew għaliex meta kilita ma kilitix kollha, dak kif isser li tant għandna ġid illi naffordjaw illi infarku ftit mill-ħobs, ara kieku fi żmien il-gwerra ma kinux iħallu l-frak fuq il-mejda x'kienu jikluħ ukoll. Imma aħna tant għandna illi għandna iktar milli għandna biżżejjed. Issa ngħidilkom xi ħaġa oħra biex jekk intom tinkwetaw ftit iktar, ta'. Għax jekk għandna persentaġġ wieħed mit-test oriġinali li maħniex ċertu fuq, aħseb wara traduzzjonijiet. Sewwa, inti meta tagħmel traduzzjoni ta' xi ħaġa ħadd titlef ħafna minnu, ngħidu titlef 5% oħra mill-inqas ta' mill-inqas. Mbagħad x'in ġejt inti biex taqra, inti taħseb li l-Bibja tifhimha 100% perfettament kif inhi. Għandna xorti nifhmuha korrettament 80%. U l-aħħar waħda u din l-aktar importanti. La darba femt li kellek tifhem il-Bibja, kemm minna tobdija? 100%? Jew inqas. Taf x'inhi l-aħwa? Għandna pranzu sħiħ spiritwali hawn fl-Iskrittura u l-fatt li hawn ftit frak ma nitilfu xejn mill-valur tiegħu. Xorta waħda l-għajnuna tal-Ispiritu Santu aħna kapaċi nkunu mitmuwejn
u jkollna ruħna sodisfatta bil-ħobs tas-sema. U again, illum ħanerġa' ma nlaħħaqx, però nixtieq nieqaf fuq dan il-punt. Meta l-Musulmani jgħidulna li l-Bibja tagħna hija korrotta minħabba dawn il-varjazzjonijiet li qegħdin ngħidu. Naqbad il-Quran tagħhom u mmur f'kapitlu jew sura 5 vers 47. Li Muhammad kiteb hekk: Let the people of the gospel. Hekk kien jirreferi għalina fil-Quran l-insara the people of the gospel, tal-Inġil, tal-Testament il-ġdid ġifieri. Let the people of the gospel judge by what Allah has revealed in it. Għamlu discerniment jgħidilna mill-kodba tal-Vanġelu. Dan Muhammad qed jitkellem. U lil-Lut jgħidilhom l-istess. Għamlu discerniment mill-kodba tat-Torah ta' Mosè. Għaxu kien jemmen u kiteb fil-Koran illi kemm it-Testament il-qadim u kemm it-Testament il-ġdid huma kodba mogħtijin minn Alla. Tajjeb? Incidentalment, huma l-apoloġisti Iżlamiċi moderni illi jgħidu illi t-Testament il-ġdid u l-Bibja hija korrotta. U huma qegħdin jgħidu hekk mit-tagħlim li ħireġ minn seminarji u kittieba ta' parsi Kristjani liberali. Tajjeb? Imma għalihom saret skuża konvenjenti ħafna illi ma nistgħux niċċekkjaw it-tagħlim tal-Quran mal-Iskrittura għax il-Iskrittura jgħidulna hija korrotta. Imma mhux għal Muhammad. Taf għaliex qed ngħid hekk? Apparti li Muhammad imkien fil-Quran ma qal li l-Bibja hija korrotta. Imkien. Imma l-fatt li l-insara ta' żmienu qed jgħidilhom da qegħdin nitkellmu sa sena 600. Ħafna żmien, ġifieri dak iż-żmien l-ammonti ta' manuskritti kienu bil-biżubilju. Li qed jgħidilhom isma' użaw il-Bibja tagħkom, użaw il-Testament l-Inġil, il-Vanġelu. U waraw intom dawn l-affarijiet, dik tassumi, qed jassumi Muhammad taraw taqblux miegħi, illi hu kien konvint illi il-Bibja li kellhom l-insara u l-Lut kienet pura, kienet ta' min toqgħod fuqha. Għax kieku ma kienx jgħidulhom morru ċċekkjaw għalikom infuskom fil-Vanġelu. U aħna niċċekkjaw fil-Vanġelu fil-fatt għalhekk aħna maħniex Musulmani. Għax meta naqraw fi Ġwanni 6 illi Ġesu Pietru għallu aħna nemmnu li inti bin Alla, jgħid li tarem żewġ varjazzjonijiet. Ngħidlu ma jimpurtax, ejħan jieħdok Mattew 16. Min tajdu li jien, inti l-Kristu bin Alla l-ħaj. Hemm varjazzjonijiet? Xejn, kollha l-istess jgħidu. U f'tant postijiet oħra li Kristu jgħid li l-Bibja tagħti xhieda li Ġesu hu bin Alla. U tqabbel dak li tgħid l-Inġil, il-Vanġelu, ma dak li jgħid il-Koran. Illi jiġħad kategorikament illi Ġesu huwa l-ibn Alla. Lil min nemmen? Nemmen dak il-ktieb li ġie qablek li huwa bit-testimonjanza ta' nies li jagħmlu mirakli biex juru li huma minn Alla. U aħna lil ħbiebna Musulmani, u forsi hemm xi ħadd li bħalissa huwa Musulman u qed jisma'. Ngħidlu, okej, lilek qalulek li l-Bibja hija korrotta. Fittex għalik innifsek. Iftaħa. Iva hemm varjazzjonijiet, u aħna tant aħna open, li fejn ikun hemm varjazzjoni nagħmluha footnote ukoll. Insihom dawk fejn hemm il-varjazzjonijiet. Move dawk il-postijiet u saqsi lilek innifsek. Ġesu ta' Nażaret, it-tifel ta' Marija, huwa bin Alla jew le? Jekk hu bin Alla, jonqos minnek illi tiċħat il-Koran u t-tagħlim tal-Islam, iddur lejh u temmen fih għas-salvazzjoni ta' ruħek. U dan Ġesu li stqar u għallem li huwa l-ibn Alla mhux paroli biss kellu, imma għamel mirakli fuq mirakli
biex juri li l-kelma tiegħu hija vera. U alla nnifsu taħxhieda billi qajmu minn bejn l-imwiet. Emmen fih u tkun salvat, emmen fih u jkollok il-ħajja ta' dejjem.